Ek kif tasal kważi fit-tmim tat-tela tat-ċittadella f'Għawdex, imma f'kar li huwa partikolari. Dan huwa f'forma ta' obelisk, impoġġi fuq pedestal u mdawwar b'diversi dekorazzjonijiet. Il-lokalità tiegħu tinsab eżattament fejn kienu saru ġibjuni imdaqsa ħalli jkunu jistgħu jaħżnu l-ilma. L-ilma kien twassal mill-inħawi magħrufa bħala Għar Ilma u għadna sal-ġurnata tal-lum naraw parti mill-akwedott fit-triq li twaslek lejn l-arb. Il-problema dejjiema tal-ilma fil-Gżejjer Maltin kienet dejjem ta' uġieħ ta' ras għal kull min kien ikun qed jigverna l-Gżejjer. Fi żminijiet imbeda, il-problema kienet tkun akbar, speċjalment waqt xi gwerra, u minħabba f'hekk l-awtoritajiet dejjem ippruvaw jaraw kif jistgħu jserħu rashom li jkun hemm ħażna ta' ilma adekwata. Barra minn hekk, il-popolazzjoni dejjem kienet qed tkompli tikber. U dan kien ifisser li kien hemm il-bżonn ta' aktar ilma f'dawk il-postijiet urbani. Mill-istess iskrizzjoni li hemm mal-faċċata tal-bażi ta' dan il-mafkar, naraw li hemm żewġ dati kif ukoll żewġ ismijiet ta' gvernaturi Ingliżi. Kien fl-1841 fi żmien il-gvernatur Sir Henry Bouverie li seħħ l-ewwel proġett li permess tiegħu inġib l-ilma lejn ir-Rabat. Minħabba li l-istess popolazzjoni komplett iżdied, kien seħħ proġett ieħor biex inġib aktar ilma lejn l-inħawi. Din id-darba fi żmien il-gvernatur Sir Charles Van Strobenzi fl-1877. Din id-darba l-ilma inġib mix-xara. L-obelisk għandu aktar tiżjin mal-erba faċċati tiegħu. Hemm l-arma tal-gvernatur Sir Henry Bouverie. Din edaturi ajkla b'żewġ tirjus b'dekorazzjoni fin-nofs. L-arma tal-gvernatur Van Strobenzi hija aktar komplikata, imma fl-istess ħin ferm interessanti. Naturalment ma jistax jonqos li jkun hemm ukoll l-arma reali tal-monarkija Angliża. Ir-raba arma hija sempliċi ħafna, iżda ferm sinifikanti. Din hija l-arma t'Għawdex, li turi tliet għoljiet imdawrin bil-baħar. Il-mafkar huwa sempliċi għall-aħħar, biss huwa sinifikanti ukoll. Wieħed jista' jimmaġina l-importanza ta' dan il-proġett. L-istess akwedott kien ingħata bidu għalih fl-1839. Partiet minnu għadhom waqfin. Apparti il-wasla tal-ilma, wieħed irid jiftakar ukoll li kien hemm il-bżonn li jkun hemm ġibjuni fejn jinħażen l-istess ilma. Taħt dan il-mafkar kien hemm wieħed minn dawn il-ġibjuni. Inbnew oħrajn fiċ-ċittadella biex ikun hemm aktar ħażna tal-ilma. Kien fis-6 ta' Settembru tal-1843 li ħareġ l-ilma minn funtana li kien hemm f'Misraħ Savina, 4 snin wara li kien beda jinbena l-akwedott. Dan il-mafkar illum ifakkarna fi żminijiet oħra, meta l-ilma ma kienx ikun fid-djar bħalma nistennew illum.